Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch wera l-fema li minkejja riżultat elettorali in-nies qed jemmnu li hemm futur għall-Partit Nazzjonalista u li hemm irrieda biex il-partit ikompli jissaħħaħ. F'intervista fuq Net Television, Dr. Borch stqar li l-Partit Nazzjonalista għamel kampanja pożittiva ħafna li qal immarkat biss il-bidu tat-tiġdid tiegħu. Qal li l-Partit Nazzjonalista irid ikompli jixtar fejn seta' ħadem aħjar biex ilesti ruħu għat-test elettorali li jmiss, jiġifieri għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew ta' 3 snin oħra. Il-kap nazzjonalista nnota li f'kull distrett il-Partit Nazzjonalista żied il-voti. L-aktar qal mid-distrett ta' Għawdex, qal li b'mod ġenerali fl-elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista żied aktar minn 13,000 vot mill-elezzjoni ġenerali tal-2022. Stqar li din hi xi ħaġa li lill-Partit Nazzjonalista tagħtih ħafna kuraġġ. Tama wkoll qal li fl-attivitajiet u l-mass meetings tal-Partit Nazzjonalista attendew ammont kbir ta' żgħażagħ. Dr. Borch qal li l-aktar ħaġa iżda li tagħtih kuraġġ ili fi ftit sigħat wara li tħabbar ir-riżultat elettorali kienu bosta dawk li jagħmlu kuntatt mal-Partit Nazzjonalista biex jagħtu kontribut. Qal li ssieħbu bħala volontiera mal-Partit Nazzjonalista aktar minn 1000 ruħ u li l-Partit Nazzjonalista irċieva aktar minn 1000 ammont ta' feedback. Semma li n-nies esprimew l-aktar ix-xewqa li jaraw partit aktar organizzat u qreb tan-nies. Dwar il-proċess intern tal-konferma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Borch qal li tefa' n-nomina tiegħu u wiegħed li jkompli jġeddet lill-Partit Nazzjonalista inkluż l-istrutturi tiegħu. Dwar id-dibattitu li nħoloq dwar fejn Dr. Borch kellu jċedi siġġu, il-kap nazzjonalista qal li fl-ebda mument ma kiser l-istatut. Al kontrarju ta' kif skontu ipprovaw ipitruha in-naħa l-oħra. Hawnhekk Dr. Borch qal li żamm id-distrett ta' Għawdex fejn kiseb numru rekord ta' voti u fejn rebaħ għall-ewwel darba fl-istorja il-partit fl-oppożizzjoni. Dwar ix-Shadow Cabinet, Dr. Borch qal li dan sa jiġi finalizzat nhar it-tlieta fit-tmiem l-elezzjoni każwali tal-Partit Nazzjonalista. Intant fi stqarrija il-Partit Nazzjonalista qal li sa jkun qed jipproponi emendi għall-istatut biex jinħolqu żewġ karigi ta' viċi kap. Wieħed responsabbli mill-affarijiet tal-partit u ieħor mill-ħidma parlamentari. Dr. Borch sellem ukoll il-memorja tal-eks kandidata tal-Partit Nazzjonalista Josephine Xwiereb. Fakkara bħala kollega u persuna biqlubija u bimħabba lejn l-aktar persuni fil-bżonn.